Ħidma intensiva li saret biex jinfetħu twieqi ġodda għal adozzjonijiet minn ġenituri Maltin waslet biex is-sena li għaddiet sar qatta rekord ta' adozzjonijiet ta' tfal minn barra l-pajjiż. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula tnediet konsultazzjoni pubblika dwar l-Istrateġija Nazzjonali dwar l-adozzjoni għat-tfal u l-familji tagħhom. Il-Ministru għall-Familja Michael Falzon qal li matul is-sena li għaddiet 54 koppja saru ġenituri permezz ta' adozzjonijiet ta' tfal minn barra l-pajjiż. Dan huwa l-ogħla numru ta' adozzjonijiet bejn pajjiż u ieħor fl-aħħar 10 snin. Fil-fatt l-ogħla ammont ta' adozzjonijiet saru mill-Indja, segwiti mill-Slovakkja, il-Portugal u t-Tajlandja. Il-Ministru qal li bil-ħidma li saret mal-Indja u l-Portugal telgħu għal 8 l-pajjiżi barranin li hemm kooperazzjoni f'dan il-qasam. Dawn jinkludu wkoll il-Bulgarija, il-Moldova u l-Polonja. Fakkar li l-Gvern huwa impenjat illi jsaħħaħu fl-istess waqt jiffaċilita l-proċess anke permezz tal-għotja finanzjarja ta' 10,000 euro għal kull proċess ta' adozzjoni. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Standards tal-Ħarsien Soċjali Matthew Vella qal li din l-għajnuna ta' ftit mill-ispejjeż konsiderevoli li jagħmlu l-ġenituri adottivi prospettivi. Żgur li miżura finanzjarja bħal din qed tgħin lil persuni li jkunu fil-proċess u li mbagħad jikkonkludu l-proċess li adottaw, żgur li din qed tkompli tiffaċilita li bniedem jagħmel u jagħlaq il-proċess tal-adozzjoni. Min-naħa tiegħu, il-Ministru Michael Falzon qal li l-istrateġija ser twassal sabiex fil-waqt li tnaqqas il-perjodu ta' stennija brabta mal-proċess lokali ta' adozzjoni għal tfal u ġenituri adottivi prospettivi ser taħdem sabiex jiżdiedu l-adozzjonijiet ta' tfal Maltin. L-istrateġija jridu nżommu f'moħħna illi hija parti minn proċessi kbar. Madra li ġiet imwaffqa l-awtorità bdejna billi għamna pjattaforma fejn kienu jintaqgħu u għadhom jintaqgħu jiddialogaw dak li huma l-aġenziji kollha. L-istrateġija nazzjonali ovvjament hija fuq bażi ikbar. Il-konsultazzjoni pubblika ser tibqa' miftuħa sa 3 ta' Mejju li ġej. Bis-suġġerimenti ser ikunu jistgħu jintbagħtu fuq l-indirizz elettroniku feedback.scsa@gov.mt jew inkella wieħed jista' jċempel fuq 25494474. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.